10 tiem wara li l-Gvern nieda diskussjoni nazzjonali dwar il-possibilità ta' metro f'pajjiżna, mijiet ta' Maltin diġà ħadu l-interess biex jiksbu informazzjoni dwar dan. Żvela dan iċ-Chairman ta' Transport Malta Joseph Buġeja f'kummenti li tali dan l-istazzjon fejn spjega kif il-pubbliku qed jidħol fit-tinda li hemm il-belt u bajneh qed jara l-projezzjonijiet interattivi tal-proġett tal-metro. Ir-respons huwa interessanti ħafna. U l-aħħar rapport li għandi sal-bieraħ filgħaxija juri li qed ikollna medja ta' 280 persuna li jiġu l-info center, ġifieri ħadu interess jiġu personali jaraw l-esibizzjoni, l-informazzjoni. Iċ-Chairman ta' Transport Malta spjega kif min-naħa l-oħra is-sit metro.mt li fuqu hemm l-informazzjoni kollha daħlu fuqu eluf ta' nies. U din il-website ukoll sal-bieraħ kellna aktar minn 60,000 view f'din il-website. Jiġifieri l-interess dak li xtaqna li l-poplu jara u jikkummenta u jifhem x'hemm, naħseb qed jintlaħaq. Jiġifieri hemmhekk kellna kif għadd iktar minn 60,000, għandna interessanti wkoll naraw in-nies fejn imorru, jiġifieri l-maġġoranza ifittxu fuq ir-red line, segwita mill-blue line u mbagħad il-green line. Kif spjegat l-aktar sezzjoni popolari mal-pubbliku kienet dik ta' mnejn qed jiġi propost li jgħaddu l-linji. Intant wara li l-Gvern ippubblika wkoll is-snin ta' studji li għamlet il-kumpanija prominenti internazzjonali Arup, Joseph Buġeja għalli hawnhekk ukoll in-nies ħadu l-interess. Interessanti ħafna wkoll li jistri l-awtorità ddeċidiet li tippubblika l-istudji dettaljati tal-Arup rajna żieda fir-respons.